qabelhom għall-nies. Issif fil-għaxija, ullum għanna mistieden ħabib tiegħi wkoll il-Listin Bongailas minn Street Elements għaliex miegħu ħanitkellmu ftit dwar il-hip culture li inti. Hip hop culture, eżatt. Mela, riċentament ksibt it-tieni post f'kompetizzjoni li jisimha Footwork Battle f'Milan tajjeb l-ewwel Malti li qatt wasalt fil-fażi finali tagħha. Kif kienet l-esperjenza? Esperjenza unika kien hemm il-crew miegħi dak il-ħin. Hija kompetizzjoni li għata element tal-footwork. L-unika Malti li wasalt sal-finali ma' B-boy mill-Greċja kien champion ta' Red Bull ukoll. Esperjenza kbira u xtaqt li għal-ftit ovvjament nirbaħa ma forsi darbohra u kollu. U kif did il-passjoni tiegħek inna fil-breakdance kif nafu aħna insomma xaġa Amerikana lina, kif mort lem? Dejjem nisfem il-karta s-sodda Tommy, ma baddejna mal-ħbieb way back. Propja ħbieb tiegħi fil-birthday kien qalli ejna mhux ħaġa breakdance biex jifmuni aħjar. Għet li ma nisfinx, bdiet minn hemmhekk. Għadna l-Crew 2005 flimkien mal-mara tiegħi Charlene. U l-mara kienet li għaqdet bdiet il-founder hija Charlene ta' Street Elements. Għaliex Street Elements? X'inhu l-isem? Il-iskopu li mit-triq niġbru tfal, niġbru l-żgħażagħ u ntuhom l-elementi li għax mhux isfin biss il-hip hop fih il-graffiti, DJ. Li aħna mhux isfin biss, isu club mhux hekk. Aħna biss in ġenerali fid-dinja l-hip hop huwa magħmul minn elementi differenti li huwa il-graffiti, DJing, għandek il-isfin, ovvjament l-MCing li huwa rap ukoll. U hemm il-knowledge, l-arfien, għax l-arfien huwa importanti ħafna huwa parti minn il-5 elementi tal-hip hop. Għalhekk hija kultura il-breaking kien fl-Olympics. Suppostu xek, x'in is-sitwazzjoni għadu fl-Olympics? Aħna konna jiena flimkien ma' Elton, Charlene u anka Lindsay konna jerba l-unika Maltin ukoll li ġejna mażolin mis-sistema għall-Olympics. Kellna ċertu fondi għaw Malta, sfortunatament ma kienux biżejjed biex nagħmlu ċertu rankings, però ovvjament eżempju jekk kienu tikkompetu Malta għaw barra minn Malta, mid-competition aħna morna eżempju 20 ma stajniex inleħħu. Ħabba l-budget. Ħabba l-budget. Sissa sfortunatament ma jidhirx li ġedduha, sfortunatament, però hi xorta tibqa' aktar artistika mill-sportiva u naħseb dik hija waħda mir-raġuni. Kif tipprepara ruħek għal dil-bett mentalment, fiżikament, kif mistoqsija tajba. Jgħidu la bettil fil-qosor minħabba li hija ġejja mill-gangs fil-Bronx li kienu ovvjament jiġġieldu imma ġiet pożittivament ta' sfin, ġifieri dik mbagħad minn bettil ġiet sfin. Hemm ħafna preparamenti, fiżikament ovvjament titrejni regolari għax hemm ħafna elementi ġew element wieħed biex niftehmu. Ġifieri u mentalment trid tkun ħafna fukat, sets, ġifieri llum il-ġurnata speċjalment saret iktar teknika u ovvjament l-esperjenza li ġielek tibbuttak biex timxi u tkun lest għall-battalja. Bħala Street Elements ukoll tlajtu xi kompetizzjonijiet, ftit ilu għatli, ftit ġimgħat ilu kif mortu? Kellna grupp f'Dance World Cup ġo Spanja, dewwa grupp kienu grupp tiżżar finali, xahar ilu morna Ruma wkoll fil-World of Dance ukoll finali oħra. Punti bħala punti ġejna tajjeb ħafna fuq 78, 80, 12 post minn fuq 40 ruħ u ġibna wkoll titlu tal-Best Crowd Favorite. Immaġina aħna Maltin mal-pajjiżi kollha u l-inqas award li ħsibna imma kienet koreografija ħdemna ħafna liha u n-nies naturalment ġo s-sala ma nafx kif xisir ġifieri imma għax vera organikament naħseb ħadna dit-titlu. Intom kif qed tagħtu workshops differenzi, DJing, l-MC tajjeb. Kif jgħinu l-żgħażagħ daw l-affarijiet? Proset, mela ovvjament jgħinu ħafna żgħażagħ għax inti tifrex mhux f'element wieħed nerġgħu ngħidu nifrexu ħafna. Anke b'dak li jkun ma jiġix għasfin biss, qed jitgħallem anke jista' jkun jikteb, jista' jkun jitgħallem jagħmel DJ, MCing, aħna l-iktar ibbażati fuq sfin iva u l-iktar li għandna ġifieri tendenza fuq sfin, imma għandna firxa ta' elementi oħra. U tgħinek ħafna tkun taf il-kultura minn xi magħmula. Intom ħadtu semmu wkoll f'Malta's Got Talent sewwa mortu tajjeb ħafna. X'inhu mal-proġetti l-ankom għall-futur? Walla tinkomplu għal dawn il-kompetizzjonijiet bil-koreografi li diġà għandna f'Dance World Cup u anke World of Dance u għandna kompetizzjonijiet oħra. Għandna din l-event il-ġimgħa d-dieħla li elementi sajfin flimkien kollaborazzjoni mal Xera Local Council u ħantellaw event kbira tal-20 sena anniversarju. X'inhi l-ikbar sfida? L-ikbar sfida ovvjament naħseb waħda lokali kienet milli fmuk in-nies, naħseb għax ovvjament mhux għax Malta ta' ġenerali
nitkellem madwar id-dinja x'il-breaking huwa xi ħaġa li tifmu, però l-oġġett kont tħobbu l-isfida naturalment tista' telibha. X'inhu l-valur li tippruvaw twasslu lill-istudenti tagħkom? Li inti dak li jkun qed jagħmel dak li jħobb u l-iktar ħaġa importanti u li jiġi ġol studio ġol klabb li huwa ferħan huwa number one għalina dak li jkun qed ferħan jiġi hemmhekk. Tajjeb Listin, irnexxielek, tajjeb. il-belt. Ġifieri ma ġejtx it-tieni, ġejt l-ewwel. Ejja, tajjeb, ejja. Intom jekk tixtiequna nistiednu lil xi ħadd partikolari dejjem nibgħatulna fuq dal-email address u aħna nistiednu hawnhekk. Grazzi.